Nilqawkom f'dan il-misra, arramad bl-aqwarmar għal din il-festa tal-Halloween ġieħ il-patruna u l-initana Sant'Andrija. Laqda mużikali Sant'Andrija samet u għajftaħħa dejjem ħadmet sabiex xerdet il-kultura fost il-Halloween, b'attivitijiet soċjali, kulturali u mużikali. Samet waqif taħħa il-kultura mużikali kienet u għada l-anewlini ta' din is-soċjetà. Tul is-snin, il-banda kellu momenti ta' sew gloriużi. Reċentament ma nistawx ma niftakrux l-Akkademja li saret fil-Knisja tagħna. Wattini darba l-banda Sant'Andrija tellet kunċert memorabli fit-Teatru Nazzjonali Teatru Manwi. Mil-banda tagħna ħarġu diversi surmastrijiet u għandna wkoll diversi bandisti solisti. Is-surmas direttur attwali Maestro Paul Kembri u wieben din il-banda. Bippjaċir u soddisfazzjon qed naraw aktar tfal u żgħażagħ jinteressaw ruhom fit-tagħlim tal-mużika sabiex jingħaqdu mal-banda tagħna u hekk jiggarantixxu futur sabiħ lill-banda Sant'Andrija. Biż-żmien, il-membri weldu diversi sezzjonijiet li l-lum jiffurmaw dil-laqda tant tal-qalb il-Halloween, sezzjonijiet li jżommu l-soċjetà attiva tul is-sena kollha. Kien propju 30 sen ilu meta twaqfet is-sezzjoni partitarji nisa. Tul dawn is-snin, il-ħidma tagħhom kienet waħda kontinwa u huma jorganizzaw diversi attivitajiet li bihom ikun jistgħu jgħinu lis-soċjetà tagħna u anke minn żmien għal żmien ikomplu jseppu din is-seda tagħna. Ix-xogħol pirotekniku jagħmel parti importanti ħafna fil-festa tagħna. Dawn id-dilettanti matul is-sena kollha jkunu għaddejjin bla waqfin fil-kumpless tal-kamra tan-nar tal-istess soċjetà tagħna. Sabiex, f'din il-ġimgħa tal-festa jagħtu spettaklu tal-win u varjetà li jpaxxil dak kollha preżenti. Din is-sena din is-sezzjoni ħadet sehem ukoll fil-Festival Nazzjonali tan-Nar tal-Art li sar ġol Furjana. Kif wieħed isemmi l-festa ta' Ħalluqa, mill-ewwel jagħmel referenza għall-ar marrik li għandna ġewwa dan ir-raħal. Laqda tagħna kienet l-ewwel waħda li permessa l-kapaċitajiet tal-membri bdiet taħdem l-armar għal din il-pjazza u toroq oħra tal-madwar. X'ngħidu għal dan il-pjanċir li għadu uniku wara 52 sena għall-għamla tiegħu u dik il-kolonna ma jistuża li fuqha fil-marċ il-kbir ta' nhar is-Sibt intellgħu l-istatwa artistika tal-patrun tagħna Sant'Andrija, il-patrun ta' din is-soċjetà u tal-Ħalluqin. Iż-żgħażagħ kienu dejjem meta quddiem biex itellgħu attivitajiet innovattivi. Tul is-snin li ilha waqfa rajna ħidma sħiħa f'dik li hija kultura. Biżiet wieħed isemmi bliema serjetà jiġu organizzati il-wirijiet fil-jiem tal-ġimgħa mqazza, dawk tal-miliet u fil-festa liturġika f'Novembru. Attivitajiet li dejjem kienu innovattivi bħalma kienet l-idea li nużaw ix-shelter li hawn taħt din il-pjazza. Attività li rati l-bidu tagħha mat-twaqif ta' din is-sezzjoni kienet il-lejla għal Ħalluqija. Din beqgħet tikber tant lillum qed intellgħu kunċert bħal madu kemm kellna f'dawn il-pjazzett mimlija beluf ta' nies it-tribute tal-Queen. Kienet is-sena 1878, meta grupp ta' mużiċisti kienu jiltaqgħu fi triq il-Karmnu jduqqu biċċiet tal-mużika. Dawn flimkien iffurmaw l-ewwel soċjetà mużikali fir-raħal b'isem La Stella. Tifkira ta' din l-ewwel soċjetà, missierijietna waqfu mafkar, statwa tal-ġebel ta' Sant'Andrija fl-istess triq, li sal-lum għadha tiddomina din it-triq ewlenija fir-raħal tagħna. Jidher biċ-ċar li l-bidu tal-aqda tagħna kien fih dan l-aqda La Stella, li minna ħarġet ukoll soċjetà mużikali l-oħra. Laqda La Stella kompliet bl-istess isem sakemm ħadet l-isem ta' Sant'Andrija fl-1883. B'hekk bl-iswed fuq l-abjad ħadtu qatt ma jista' jifret lil La Stella minn dik li llum hija laqda mużikali Sant'Andrija. Iva, dan kien il-bidu ta' dak li llum
hija l-aqda mużikali Sant'Andrija, la stella om il-banet ħalluqin. Biex kun is-siġillata l-imħabba li l-ewlenin dirigenti ta' din l-aqda mużikali ħalluqija kellhom lejn il-patrun tagħna Sant'Andrija, lilu ġiet iddedikata. Il-lung burin li din is-soċjetà mhux biss iġib isem il-patrun, imma ġib ukoll l-insinji tiegħu, l-arma li tissimbolizza il-martirju u r-rebħa ta' Sant'Andrija.